ejjew immorru fid-dinja ta' madwarna u nħabbru l-istess ferħ li ħabbru l-anġli dakinhar li twieled il-Messija. Ejjew vuċi waħda ntennu, viva Ġesu Bambin! Din hija silta minn dak li lejlet il-miliet eluf ta' Maltin isegwu meta jassistu għal velja fil-qudiesa ta' nofs il-lejl tal-miliet. Qudiesa speċjali li timmarka it-twelid ta' Ġesu Bambin. Għal-Knisja Kattolika din il-qudiesa hija waħda mill-aktar importanti fil-kalendarju kanoniku tagħha u li fiha jsiru preparamenti kbar. One News żar il-Knisja Arċipretari ta' San Ġorġ fal-Qormi fejn 50 sigħat qabel il-qudiesa ta' nofs il-lejl kienu għaddejjin l-aħħar preparamenti qabel mal-Knisja tiftaħ il-bibien tagħha għall-quddies. Tkellimna ma' Matthew Xkembri, tifel ta' 9 snin li se jkun qed jagħmel il-pretika tal-miliet b'ton ta' predikatur jgħidilna kif ħassu meta sar jaf li din is-sena se jagħmel il-pretika. Jien ħassejtni ferħan li kont se nagħmel il-pretika llum għax kelli eċitament kbir fuqi. Nistaqsuh kif se jkun iħossu ftit qabel jibda l-pretika quddiem knisja mimlija bin-nies. L-ewwel se nkun naqra jekk nervus, imma mbagħad nibda nħossni hekk u nibda ngħidha u mbagħad iċabċfu pas-soltu. Il-Knisja tkun imżejna bl-aqwa armara l-festi tal-miliet u li allura tfisser ħafna xogħol għas-San Kristan li Dlonki spjegalna x-xogħol li jeħtieġ biex il-Knisja tkun lesta qabel il-quddiesa ta' nofs il-lejl. Preparaw erba' teħdot tal-avvent bħala kol nisira nipprepara għal-miliet, però bħala armar normalment qisu dejjem kważi l-istess bħala ċentru jkun Ġesu Bambin. Però l-arta nipprovaw nbidlu dejjem xi ħaġa differenti biex ngħidu tolqot iżjed lajn biex tkun xi ħaġa sabiħa u dejjem tbiddel. Għal din is-sena Knisja ta' San Ġorġ anki se tkun qed tuża l-organi l-kbir waqt il-kant tal-miliet. Dan l-organi ġie restawrat u reġa' beda jindaq f'Settembru li għadda. Bla dubju wara ħafna preparamenti dawk li jkunu ħadmu bisħieħ jistennew li mill-10 ta' bil-lejl il-qudiem in-nies jibdew jimlew il-bankijiet tal-Knisja biex jassistu għall-quddiesa ferm popolari ta' nofs il-lejl.